Id-deputat nazzjonalista u kontestant tal-kariga ta' viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo iddefenda l-mozzjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament biex iċaħħad mitt L-Ivf lill-koppji li jkunu se jagħmlu trattament tal-IVF. Robert Arrigo qal dan meta mistoqsijiet il-pożizzjoni tiegħu dwar il-mozzjoni li ressaq il-Partit Nazzjonalista. Mistoqsijiet li sarulu f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ħabbar li se jikkontesta l-viċi kap nazzjonalista u li bħal Edwin Vassallo għażel li jeskludi l-One News għal din il-konferenza tal-aħbarijiet. Kontra l-liġi. Iżda l-gvern ħabbar li se jkun qed jemenda l-liġi biex jagħti mitt L-Ivf lil kull koppja f'relazzjoni stabbli li jaċċessaw trattament tal-IVF kemm f'Malta kif ukoll barra mill-pajjiż. Dan sabiex il-gvern ikompli jgħinu jagħti appoġġ lill-familji f'dan il-mument importanti għalihom. Bekk Arrigo jiżdied ukoll mad-deputat nazzjonalista u kontestant tal-viċi kap nazzjonalista Edwin Vassallo li ddikjara li l-Partit Nazzjonalista għamel sew meta ressaq il-mozzjoni. Il-bieraħ deputat nazzjonalista qalet li ma taqbilx mal-mozzjoni li tresqet mill-Partit Nazzjonalista u qalet li għandu jkun hemm free vote. L-ewwel nett inti l-pożizzjoni tiegħek fuq dik il-mozzjoni x'inhi u taqbilx li għandu jkun hemm free vote. Naħseb li nemmen li l-Partit Nazzjonalista għamel sewwa. Sa issa kienet biss id-deputat nazzjonalista Teris Komodini Kakija li attakkat b'mod qawwi l-mozzjoni li ressaq fil-Parlament il-Partit Nazzjonalista immexxi mill-kap Adrian Delija. B'Komodini Kakija tamat li fuq din il-kwistjoni Delija jagħti vot ħieles lid-deputati nazzjonalisti sabiex tkun tista' tappoġġja bi sħiħ il-mozzjoni mresqa mill-gvern.